Il-Prim Ministru Robert Abela meta kienet jiġi intervistat fuq One fir-rigward tal-emendi li saru fit-taxxa qal li daħlet kultura ta' edukazzjoni e kif ittieħed approċċ ta' iżjed kbir iżda aktar ġustizzja ma' kulħadd. Hawn saq dwar it-taxxa bħala obbligu legali filwaqt li tkellem dwar ir-realtajiet li l-istat dejjem ra l-ġbir tat-taxxa bħala kwistjoni ta' natura amministrattiva. Il-revenue collection żidnieh b'mod b'saħħtu ħafna dħul tal-pajjiż. Iżda fl-istess waqt ma għamilna ebda witch hunts la fuq il-ħaddiema u lanqas fuq in-negozji. Kif għamilni għadin? Billi daħħalna kultura ta' edukazzjoni illi l-ħlas tat-taxxa huwa obbligu mhux biss legali imma huwa wieħed ċiviku wkoll li inti il-profitti tiegħek li tant taħdem għalihom huma tiegħek imma l-biċċa li hija tal-istat it-taxxi tkun tal-istat. Dr. Abela tkellem dwar kif m'għandu jkun hemm ebda persekuzzjoni fil-konfront ta' ħadd iżda min jonqos għandu jingħata pena ċara, iżda mhux li teqirdu għal dejjem. Tkellem dwar kif dawn l-istanzi jkun hemm ftehim mal-kummissarji tat-taxxa u dwana sabiex dawn iħallsu t-taxxa kollha dovuta u l-pieni addizzjonali. Fil-waqt li qal kif kien dan il-gvern li ħoloq reati ġodda dan ifisser iżjed fondi għal budget f'Ottubru għal aktar investiment. Intant il-Prim Ministru indirizzaw ukoll it-tax cuts bl-introduzzjoni tal-corporate tax cuts fejn in-negozji żgħar u medji se jifrankaw madwar 25,000 euro hekk kif ir-rata se tinżel minn 35% għal 25%. Dik waħda mill-wedi illi sal-aħħar ta' din il-leġislatura tiġi implementata. Ġifier għandna fil-manifest elettorali għandna b'mod ċar li għal dik li hija l-corporate tax it-taxxa tal-kumpaniji li hija ta' 35% fissa fuq l-ewwel 250,000 ta' dħul tinżel minn 35 għal 25%. Li jkun ifisser li fil-bwiet ta' dak il-kumpaniji li l-iktar li se jibbenefikaw allura huma n-negozji żgħar u medji, ifisser li jfdallek 25,000 euro fis-sena fil-but. Fil-faddin kienet miżura fil-Manifest Malta flimkien, imressaq mill-Partit Laburista. Rigward it-tax cuts b'mod in ġenerali, il-Prim Ministru qal kif il-Gvern kien jagħti investiment ta' 60 miljun euro, iżda ta' 140 miljun euro. Kif skont il-Bank Ċentrali 168 miljun euro baqgħu fil-bwiet tal-familji. Hawn il-Prim Ministru qal li dan kollu jsir sabiex ikabru l-aspirazzjonijiet tal-middle class. Intant brabta mal-Carers Grant Dr. Abela qal kif ċirkostanzi ġenwini din ġiet estiża, kif twessat l-eligibilità anke għal familji buliet taħt is-16 sena. Temm jelenka kif il-Gvern saħansitra jħallas il-bolol ta' dawn il-persuni daqs li kieku jaħdmu.